Is-sajf kważi magħna, imminti lesta lih? Ftit ieħor kulħadd se jibda jqaċċat u dik il-gwarda roba li għandek ħaj jiġuk il-ħwejjeġ tiegħek. Jekk inti tixtieq li dan is-sajf li ġej ikun l-aqwa sajf li inti qatt qattajt, ibqa' segwina. Nilqawkom lura magħna wissa qiegħda ma' tliet teħbieb li qegħdin hawnhekk u kombinazzjoni xi ħadd mill-mistednin li għandna issa kienet qed tara proprju din it-trasmissjoni, qabdet it-telefon u naturalment saret trasformazzjoni magħha. 50 ġimgħat. Aħna Stellina tajba ħafna passoltu hawnhekk nirringrazzja t-telespettaturi li tanti segwu din ir-rokna, hija rokna verament iħobbuha għax jafu li verament seru affarijiet li huma twali, affarijiet li verament qed ibidlu n-nies ħajjithom. Jiena mal-ewwel ħafna ħafna qabel ma nibdew imma nagħmel mal-ewwel l-offerta tagħna. Għax in-nies ovvjament dak li jkun qed hemmhekk jgħid isma' jiena hemm xi offerta llum u iva n-offerta tagħna llum. Mela jekk inti qed tismana bħalissa qabel dak it-telefon u ċemplinna 2-1-6-7-8-4-5-6. Sena tu b'valur tal-fuq 100 euro jekk inti ċempel bħalissa. Għaliex? Għas nattuk dawn l-affarijiet kollha. Aħna bħalissa ħniftu l-uffiċċju ġdid il-Fgura u minn hemmhekk se nkun qed nagħtu s-servizzi tagħna kollha hemmhekk ukoll. So għaddan ħajnfetaħ il-ġimgħa d-dieħla u speċi biex bħala inċentiva dak li jkun biex iċempli naħan jdur komek. Inti tista' tiġi għal dik it-tok. Dik it-tok li għandha valur ta' 40 euro jekk inti se ċempel bħalissa hija kompletament b'xej. It-toks isiru birkirkara, Marsa Skala, isiru raħal ġdid hemmhekk qed waħda mit-toksan kif qed tara jiġu ħafna ħafna nies biex jisimgħu għaġin għat-tok verament edukattiva. Sena it-toks isiru wkoll is-siġġiewi, isiru wkoll ġewwa Għawdex. L-awċin li qed tismawna, nhar il-ħamis se niġu inżurukom Għawdex ċemplu n-nisa wkoll. U kull min se jċempel issa wkoll se nagħtukom dak il-fet test li tant qed jgħin il-ħafna nies biex għalmenu isiru jafu naqra fi x'inhuma. Il-fet test Dinja Marija li ġiet kienet hawn il-ġimgħa tgħidlu, il-fet test huwa fet test tajjeb għax inti tista' tara naqra inti fi x'inti. Imma bħala hemm ukoll ringrazzjament tal-telespettaturi. Kull min se jiġi l-konsultazzjoni se nagħtukom ġiex exercise sessions kompletament b'xej, għandna klib żgħira tal-exercises, dak huwa wieħed mir-ritratti. Imma għandna klib żgħira wkoll biex min qed jarana jara naqra hemm ġo din il-klib. Attwalment x'namlu fl-exercises jekk għandna din il-klib nisa noru wessa, noru wessa jekk le noru aktar tard. U dawn l-exercises huma exercises li huma tajbin għal kulħadd. Għaliex? Għax fihom inti se titgħallem forsi dak in-naqra exercise li inti ma tkunx tħu pjaċir tagħmlu d-dar, sena l-mu kif inti tagħmlu, ġifieri kull min se jċempel bħalissa 2-1-6-7-8-4-5-6 u jiġi jisma' t-tok tagħna ħajjieħu b'xejn ġiex exercise sessions. M'għandek bżonn tibbukkja xejn jiġifieri magħna, kull ma trid tagħmel huwa se tkun inti ġejt ċempilt bħalissa sewwa u se tieħu dawk il-ġiex exercise b'xejn. 2-1-6-7-8-4-5-6 u dawn se jsiru ġewwa Birkirkara jew inkella ġewwa l-Fgura. Jiġifieri nirrakkomandalkom din offerta biss tal-lum sewwa biex aħna ninawguraw il-Fgura jekk inti se ċempel bħalissa se nagħtuk dawk il-ġiex exercise sessions b'xejn. U ma exercises huma nerġa' nirrepeti tajbin għal kulħadd għax noqogħdu attenti ħan saqsuk naqra inti ġifieri ħan nagħtuk valur ta' iktar minn 100 euro jekk inti ċempel. Dik hija l-offerta tagħna għallum. Tajjeb, tajjeb, jiġifieri bdejna bil-kbir. Iva, biex dak li jkun isma' irridu nuk titbiddel, se nejnuk titbiddel bħal din il-persuna verament speċjali li għanna unek, unek għanet naqra l-istoria qabel, għaxan jiena fit ġematilu, kont għamilt appell, so għaxan għandem nejt, fejn nista nejnu dak li kun, għanna nejnu, jiena din dejb kienet il-polisi tijaj, fit 29 sena li l-nati servizz il-Maltin u għawċin. U kont għet il-telespettatur, isma, jekk għaw xaħat minnkom li jishtiq jinnomina, jow li l-unifsi għaw xaħat, għandu bżon trasformazzjoni, u forsi għalxie raġuni, finanzjarjament, jow forsi għalxie motivi ħor, ma jistax jasal, u għanatu ġiex trasformazzjoni b'xej. L-ewwel waħda tajna il-bride, so li ġiet ġimatejlu li ħad iżżewġ xi xahar iddieħel Marija. U t-tieni persuna li aħna tajna din it-trasformazzjoni kienet Fiona. Fiona hija omm għax konna tlabna l-omm u minn hawnhekk mal-ewwel minn qed jismana 2-1-6-7-8-4-5-6 se neġgħu nagħmel l-istess appell. Inti minn inti, għawċi u Malti, jekk inti hemm xi raġuni li tixtieq trasformazzjoni b'xejn. U ma tistax tasal għal xi raġuni, iqbel nettra bħalma kienet kitbitilna Fiona. U aħna se nażlu persuna u dik għad tkun persuna oħra li se tieħu din it-trasformazzjoni b'xejn. Hija xi ħaġa li aħna nixtiequ ngħinuha. Irrispettivament tal-età nafsa. Irrispettivament tal-età, ovvjament minn 14 sena l fuq, sewwa biex aħna ovvjament nkun qegħdin ngħinu il-persuni adulti. Issa Fiona, inti l-ewwel ħaġa, x'ġenek? Jina għafem, il-kilos fuqi għall-inqas fuq kullħat għan itkellem fuqi. Iġaluni nħossni ħafna ħwejjeġ ma jiġunix, mmur nixtri l-ħwejjeġ ma jiexirqulix. Għanna ritratta, għanna ritratta, nistan uruħi ritratta kien Fiona għettejdilna naqra. Dak ritratta ma tanx ħobbu Fiona, sowa, tajjeb. Dak ritratta kien ftiġi matilu, u għamek għettin n-naraw propjament li l-Fiona,
qabel ma jabdiet it-trasformazzjoni tagħha, ma nafx kux għandna ritratt tagħha minn quddiem ukoll, naf li żgur li dak il-sewwa, dak huwa ritratt tagħha issa, sewwa fil-fatt taraħ dak huwa ritratt totalment differenti hux. Jekkaw xi ħadd li ma jemmix li trasforma, isma' ninġeled qumta. Naf li tistima ħanejlek, jiġifieri jekk xi ħadd qed jara. Ħadd inna l-poża. Nisni ngħid li fadalli, fadalli x'nu noqgħod, jiġifieri ma ġejtx fl-ideal tiegħi imma għadni fil-process, jiġifieri għaddejja u għaddejja tajjeb ħafna. Ejjeħe, fil-fatt x'kien il-progress? Sissa, Fiona, tilfet 6 kilo sa xa. Ġifieri, u għaliex xi ħam mhux mhux pejs, x'inhi d-differenza dul? Id-differenza hija li inti attwalment meta inti qed tintiżen sewwa ma tkunx taf jekk x'qed tiżen għadam sewwa muskoli xaħam jew ilma. U hemmhekk aħna n-target jew hija li aħna attwalment inneħħu l-ħażin li huwa x-xaħam. Ġifieri hawnhekk fihom qegħdin ngħidu li qed tilfet 6 kilo sa xaħam 50 ġimgħat biss. Dinja hemm issa biħajja ħafna min se jgħidulek imma dik vera, imma dak qed hawnhekk qed taraha. Ma tistax qed mhux vera. Nixtieq ngħid Stellina forsi b'ċertu dieti ħafna drabi ġieli għamiltom jiena nipprova ħafna affarijiet, tibda tħossok jiena u l-kontraljament ta' issa. Kjoni kien qed joġani dari, nuqqas ta' stamina u hekk issa għandi iktar enerġija mentalment u fiżikament, għax fiżikament għax saħħaħt il-ġisem tiegħi bl-eżerċizzju regolari u hekk. U mentalment għax meta tħossok aħjar, ovvjament, ħatħares lejn l-affarijiet ħafna iktar b'motivazzjoni biex tkompli. Hawnhekk nixtieq nieħu naqra spunt minn dak li kontu qegħdin tgħidu fil-programm ta' qabel li fejn jidħol il-bullying. Sewwa mhux se nidħol fit-tfal, se nidħol fil-bullying f'normali. Il-bullying hu xi ħaġa verament kera u sfortunat. Anki aħna naraw ħafna fuq ħafna nies li jiġu bullied, kemm psikoloġikament l-iktar ħaġa kera. Hawnhekk l-ewwel ħaġa nikkundanna b'ċerta ħeġġa il-bullying. Int minn inti, int sajz inti, int ħadd m'għandu dritt jgħidlek jew ħadd u għandek you stand up for yourself. Naf li hija diffiċli ħafna ħafna. U jiena li nħoss li huwa xi ħaġa pożittiva ħafna, ħafna min-nies li attwalment forsi kienu jiġu bullied qabel, meta fil-fatt jibdew jagħmlu healthy life. Sa mhux qed ngħidlek fuq il-programm tagħna, imma l-fatt li inti biddilt l-istil ta' ħajja. Ħadd dik il-konfidenza lura, ġid dik it-bissima fuqek, inti konfident, inti tista' tiffaċċja. Sewwa il-ħajja tiegħek b'ċertu determinazzjoni u b'ċerta mod hawnhekk li x'inisqas ilek biex tagħti dak il-missier. U rajnija anki meta rajna r-ritratt ta' sinjorina ta' Fiona. Ma, imma meta tilha biex tqum bil-wieqfa għamet bil-konfidenza kollha ġifieri dawn huma kontrast anki meta tkun pożittiva tkun qishek kalamita l-affarijiet pożittivi għalik. Meta tkun negattiva tibda tħossok ħażin, tkun jibdew jiġrulek affarijiet ħżiena tħossok ħażin. Notajta ħafna jiena din ħaġa. Aħna li kulma tnejdulek isma' inti aqba tu ċempel issa 2 1 6 7 8 4 5 6. Jekk nista' neġru dak ir-ritratt ta' Fiona, ir-ritratt ta' Fiona se nagħruh mhux biex nitkessu bih ta', imma biex lilek nagħmlulek kuraġġ. Għax inti issa jkun inti waħda minn dawk il-persuni li forsi qed tgħid jiena ma nistax. Imma Fiona setet dawk il-mijiet kollha li lkom taraw. U jaħda wara l-oħra, kollha setgħu, għaliex inti ma tistax. 2 1 6 7 8 4 5 6, kull min se jċempel issa, se nagħtukom din l-offerta verament tajba. Ħana tukom il-fuq mill-100 euro valur ta' affarijiet. Se nagħtukom dik it-tok li għandha valur ta' 40 euro jekk se ċempel bħalissa hija kompletament b'xejn. U di importanti aħna mhux it-toks biss nagħmlu ma' tul Malta u għawdex kollha, imma s-servizzi tagħna jiena taw fil-postijiet differenti. Ġifieri s-servizzi tagħna jiena taw fis-Siġġiewi, Marsa Skala, Birkirkara, għawdex u wissa wkoll il-gura. Nfakkar l-Awċin nar il-Ħamis se nkunu qegħdin għawdex. Se nagħtuk ukoll dak il-fettes li qed jgħin daqstant nies biex attwalment jaraw naqra fi x'in huma. U se nagħtukhom ukoll ġiex exercise sessions kompletament b'xejn mhux qed tuħul kors tagħna jekk inti kull ma tagħmel huwa li inti tiġi għal konsultazzjoni. Offerta verament tajba qed hemmhekk għalik illum biss 2 1 6 7 8 4 5 6. Jiena għandi hawnhekk ittra, minn nista' naqra din l-ittra xi ittra personali ħafna, tajjeb. Imma fiha kull ma se ngħid huwa dan. Fiona kellha xi problemi, għaddiet minn xi problemi f'ħajjitha, tajjeb. U dawn il-problemi affettwaw ħafna psikoloġikament, tajjeb, u anki fiżikament għax kif kienet qalt inna hija bdiet ikol ħafna, bdiet ikol forsi qed tisfoga fl-ikel. Sewwa ħafna forsi problema li ħafna min-nies jiffaċċjaw. Hija xtaqet lajnuna niftakarha tiġi għat-tok, wiċċa ma kienx kif inhu llum ta'. Wiċċa kien iktar imdejja sfortunatament, għax ma kienx kuntenta bi għannifisa, u għanna ovvjament offrejna li għanna nejnuwa permezz dan il-programm li fintom għed tismawna għed għandkom dik l-offerta u kollu. ċemplu bħalissa 2 6 7 8 4 5 6, sewa. Naħat tijaj nishtiq ngħid li vera sibt lajnuna tijak u tati vera li kif jaraw kawek, tkun vera personali, għax vera tati l-100% tijak jisni parti mill-familja tijak. Timmotivak. Timmotivak u tejnek bil-mod li tista. Aħna importanti, jiena minix la nutritionist, la jiena dietitian, la jiena personal li jiena nifhem fl-exercise, dak mhuwiex xogħli, jiena accountant, auditura, nirranja
din l-organizzazzjoni dak huwa xogħli inħoss nagħmilha b'mod effiċjenti ħafna. Fil-fatt it-tim tagħna kif jafu ħafna minniżilhom huwa 40 ruħ qegħdin nitkellmu 40 professjonista. Għandna 3 state registered nutritionist, għandna ħafna trainers, għandna nies kwalifikati kemm fin-nutrition, nies kwalifikati fl-exercise, fid-dawn huma t-tim professjonali qegħdin jimxu. Biss jien ovvjament fejn ikun hemm l-għara support ilwa hija u mbagħad dak nimbotta l-kulħadd biex ovvjament nagħli kollox għaddejn biex isbu dolti. Kont qed tagħmel referenza għal dik l-ħidra wkoll. Ija kienet għaddija minn ħafna minn għaddit minn diversi problemi tul il-ħajja tagħha. Ma nixiex ma mhux fair li aħna nitkellmu fuq. Huwa mhux il-kont. Imma nixiex ngħid il dak it-telespettatur, isma, mhux intbiss tgħaddi minn affarijiet. Il-ħajja tiegħek hawnhekk forsi tista' tgħaddina aħna messaġġ inti Fiona. Affem affarijiet ħżiena jiġru lil kulħadd. Imbagħad il-wej kif teħendi l-jum. Issa sfortunatament il-perjodu li għaddejt ħażin minnu jiena għaddejtu b'mod ninfex fl-ikel isu comfort eating biex issib jis nagħlaq. Fija nnifsi ħafna u tispiċċja mbagħad problema ġib il-oħra għax fil-fatt mbagħad żidt fil-pace, mbagħad inqas ta' konfidenza, inqas inkun soċievoli. Ħaġa ġib il-oħra, isa peter. Katina. Eħe, katina. Mbagħad tispiċċja li bil-forsi kollok bżonn lajnuna u meta tibda xi ħaġa dibħal kulinkwa ħaġa, jekk inti tmur futbol, jekk inti tmur kwalinkwa ħaġa jkollok bżonn coach biex jikkoċjak u jgħinek f'motivation għax aħna ifhem umani u nistgħu naqgħu u hekk. Allura huwa xi ħaġa li għajnitni ħafna biex inkompli sejra u billi ta' naqra xi kultant, imma l-importanti li terġa' tqum u tkompli għax li tibdu ġett huwa faċli li tkompliħ fil-proċess u tispiċċaħ dik hija l-qofol. Hawnhekk tagħtina inti tqajt ma' Fiona sewwa kemm darba nara l-opinjoni tiegħek fuq il-proċess ta' Fiona wkoll. Eżatt, kif qalet ukoll tajjeb Fiona ġifieri hija proċess ta' edukazzjoni dik ta' ħaġa importanti li inti kulħadd jiżbalja, once li inti tiżbalja qatt tard li inti tibda timxi din lifestyle tajba għalik. Ġifieri, once tibda timxi din lifestyle importanti imbagħad li inti terġa' tqum fuq saqajk u tibda timxi. U hemmhekk nitlu aħna, hemmhekk jidħol it-tim tagħna, hemmhekk jidħol il-professjonaliżmu, hemmhekk jidħlu s-support, hemmhekk jidħlu dawk in-nies kollha, di importanti ħafna anke aħna s-support li aħna nagħmlu huwa magħmul minn nies professjonali. Allura inti ovvjament jekk għandek mistoqsija fuq l-ikel se jrispondik xi ħadd li għandu jifhem ovvjament għandu il-knowledge fuq l-ikel. Nixi nuri nagħmel dak il-filmat, dak il-filmat il-before and after. Fil-verità għandna l-filmat lest qed nistennew biex nuruh. Iva, dak il-filmat forsi aktar il-qudiem għandna xi ħaġa oħra x'nuru lit-telespettaturi tagħna. Nistgħu mmorru dawn huma nistgħu anke nitkellem ankina wkoll naqra mis-suċċessi li attwalment ġew hawnhekk għax ħafna nisejdu ma daw ta' fuq il-television iġibuħom, daw fuq il-Facebook bis joru daw kien ritratti, imma ħna fil-fat id-din jgħidu sma, di mux vera, għagħan huma verità, rajtu għum kolla unek, bdejna minn Nember, f'Ottubru, waħda minn l-ewwel persuni li fil-fat għamed dik il-lifestyle change, wara li għakenna l-ġuli, tilfet 10 kilos of fat, ġuli li verament dak il-kambjament u għatwali, ma tistax ma tgħix li mhuwiex, għandna lil Katja, Katja li tinfet 15 kilos in 20 weeks, tajjeb u kulħadd iħossu da' sekk aħjar. Hawnhekk għandna lin-norma. Norma li tilfet 10 kilos. Inti minn ta' ma meċiġ maratoni norma, jiġifieri wara li tilfet dawk it-10 kilos. Marija li kienet li hija nurse sewwa u tilfet 15-il kilo f'16 il ġimgħa. Dawn kollha ġew hawnhekk ġimgħa wara ġimgħa. Tania, 25 kilo f'20 ġimgħa. Alright, inti li forsi qed temm mhux qed temmen. Titemme bil-forsa għax rajtom daw in-nies 2167845 kalmenu 35 kilos of fat in 24 weeks. Hawnhekk għandna lil Albert, Albert li tilef 16-il kilo f'20 ġimgħa. Mew kellu wkoll il-mara tiegħu li għara kemm marret tajjeb ukoll hija tilfet 11-il kilo okej ukoll f'20 ġimgħa. Wara jekk kienu ġew hawnhekk għandna lil Martes, Martes se nerġgħu ġibuha ta' għax ġiet tilfet ħafna pies ieħor. Hemmhekk kienet 16 kilos in 20 weeks. Romina għadha kif tefet post fuq il-Facebook kemm qed inħossni aħjar. Tajjeb 13-il kilo f'20 ġimgħa, ir-raġel tagħha Ġorġ għara x'kambjament ta', all right? Dak f'20 ġimgħa biss, 20 kilo f'20 ġimgħa. Wara jekk kienet ġiet Josette, Josette li tilfet 11-il kilo sa dak iż-żmien, Josette ġiet hawnhekk ukoll ħanneġġu ġibuha wkoll għax fil-fatt marret ħafna ħjar ukoll. Hawnhekk għandna is-sinku tal-ħal ġdid tajjeb Rodrik li tilef 11-il kilo f'20 ġimgħa. Hawnhekk suċċess kbir ieħor tajjeb, hawnhekk għandna lil Josette, tajjeb, Josephine li tilbet 24 kilo f'20 ġimgħa. Din il-mara għandha 70 sena, Jane, okej? Tilfet 11-il kilo f'20 ġimgħa. Inti qed tismana tista' tagħmilha wkoll. Hawnhekk għandna futbole. Għandna kulħadd nistgħu ngħidu b'mod professjonali 16-il kilo f'20 ġimgħa. Dan huwa Chris, it-tifel ta' Tania. Tania it-tnejn li huma u tilef 15 kilo dajja fuq ħafna nies. Bħalissa magħruf il-manager tal-belt tajjeb tilef reġa' żied il-kilo żitef 40 kilo fil naqra iktar minn 24 ġimgħa. Hawnhekk ġiet din persuna wkoll magħna Dolores 24 kilos in 20 weeks. Persuna oħra ta' 70 sena. Tajjeb, 11-il kilo Marija fil-20 ġimgħa. Tista' inti
tgħid li mhux vera. Dik għandna persuna. Charles li huwa wkoll għandu xogħol tiegħu ta' strapazz ħafna, tilef 21 kilo fuq 20 ġimgħa. Ner soħra, tajjeb, hawnhekk għandna lil Claire li tilfet 16-il kilo fuq 20 ġimgħa. Ta' ftit, ta' ġifieri ħajnek kulħadd jafu deċeduti tajjeb minn f'kemm darba rajnieh tilef 12-il kilo kemm fuq 20 ġimgħa. Hawnhekk għandna persuna li mhix Maltija, hija Dutch, tajjeb, u tajjeb tilef 20 kilo fuq 20 ġimgħa kien xettiku għall-aħħar qatt ma rid jemmel li verament se jinexxielu. Hawnhekk għandna l-partner tiegħu li avukatessa li wkoll tilfet 11-il kilo fuq 20 ġimgħa. Dak huma ftit mis-suċċess li rajtu hawnhekk. Ma tistax ma temminx, ma tistax tgħid li ma tistax għax inti attwalment inti persuna li tista' tagħmel dawn l-affarijiet kollha. 2-1-6-7-8-4-5-6 kien ngħidilkom huwa l-unika numru li inti għandek bżonn jekk inti tixtieq verament biddel ħajtek. U naturalment jekk se ċemplu llum għandkom dawk l-offerti li bdiet bihom Stellina appena bdejna b'din it-trasmissjoni. U ħanerġa' nfakkarkom ħanatukom valuta iktar minn mit-tork nisa' noħorġu dak naqra filmati li konna din nagħmlu qabel. Ħanatukom l-ewwel ħaġa dik it-tok li hija kompletament b'xejn għandha valur ta' 40 euro. Sewwa f'din it-tok aħna se nkunu qegħdin nagħmlu din it-tok verament edukattiva ma titħallax xejn m'għandek l-ebda obbligu li tagħmel xejn ma ej jisma' attwalment inti x'tista' tagħmel. Ħanatuk ukoll dak il-fettes u se nagħtuk ukoll ġiex exercise sessions kompletament b'xejn il-kull min jiġi u jisma' t-tok. So, mux waqt il-ħin ta' tok ta' ġifiri, namlu l-kom appuntament u għandek u daħna mluħax sena u għuna n-inawguraw il-vgura l-ġimma d-dila bħala speċi ta' ringrazzjament u kol il-daw kolla li se jġur vgura ġaġanna domanda kbira. Daw l-eżerċizzju kif edin tamlu, taraw ħajkunu eżerċizzi, noqdu attenti li kun tajbina kullħat, emmek li għettaraw bħalissa forsu maċina għara avanzati. Għaf fil-fat emmek għettaraw ħafna mit-tim tana, attualment ġibidnijom biex anki nuru l-dak li kun xtib ta' eżerċizzi li staw jisiru. Daka it-tihet fil-sajf għaxdak izmin kien emmil movie kuf il-fat konna minna dak li ftit eżerċizzi kolla fil-imkien. Ma ġifiri biex nuru kom isma tista' tiġi tagħmilhom se tuħu pjaċir ħadd iċċaqlaq naqra tajjeb ċempel bħalissa 2-1-6-7-8-4-5-6 u għandek dik l-offerta għandek dix exercise sessions kompletament b'xejn. Illum għandna magħna nerġa' nfakkar lil Fiona, tajjeb, u issa wara nispiċċaw dak il-filmat nixtieq nuri naqra dak ir-ritratt ta' Fiona għax Fiona għamlet kambjament f'ħajjitha, għamlet kambjament l-iktar ħaġa kemm fiżikament imanki mentalment. Fjowna, għawnek għalli ġan għalli fidek sa' kemmet jgħarru dak il-ritrat, nix jgħek ta' minna rappell li t-telespettaturi li għedin jismawna, xtej dinom inti? Mentalment il-qofol ta' kollu, xax fizikament vera kontin ħosni, dari ju ġani u eko, bħal speċina, minx għan id-dijak najt, jina 32 għandi, ġviri, minni xieċi, ne, mela, u għandi zewċ t-tfal, u ovvjament impenjattiva ħafna, u titlaħaq ma' l-familja u niprofa l-laħaq ma' kollox jiena allura trida l-enerġija u bdejt inħossni nibbaxxa bdejt inħossni isni mhux bdejt inħossni ħażin eħe ħafna għax ma' nisjani. Imma fil-verità anki jekk tkun anzjana jekk tagħmel l-eżerċizzju u timmotiva lilek innifsek tista' tħossok aħjar ukoll. Anki fir-ritratti dawk li kellhom żmien xi kultant kif tħossok għax jiena sa sen ilu 31 kelli kont inħossni ta' 8 xi kultant. Imma ġifieri fiżikament saħħti ħafna iktar u mentalment għandi ħafna iktar motivazzjoni għall-ħajja. Edha tiekol. Ikel tikol ta' spiss. Ġifieri qed inħallu ġifieri le anzi pjuttost trid tiekol iktar ma tiekol iktar tonqos skont x'tiekol ovvjament mhux ħadd toqgħod tiekol pastizzi ovvjament. Imma tiekol ikel. Imma trid tiekol iker tajjeb tajjeb għas-saħħa li jtik l-enerġija li għandha bżonn il-minerali u l-vitamini ovvjament biex inkunu b'saħħitna. Imma l-ammont ta' kell inti qed tiekol iktar. Le, ammont ta' ikel ħafna iktar minn l-ewwel. Jekk sekonda biss u nix indulti, inti Fiona qatt tkellmet fuq l-uġieħ tad-dar. Għandna nagħmlu aċċara li program tagħna mhux qed ngħidulek jekk inti għandek darek jewġek se jgħaddilek darek dik qatt ma nista' ngħidulha. Imma għalfejn meta persuna tlef il-piż dolti jista' jkun li tħoss aħjar. Mela, l-ewwel ħaġa meta inti għandek piż żejjed fuq il-ġisem tiegħek, hemmhekk inti qed tagħmel ħafna strapazz fuq iċ-ċentru tal-ġisem tiegħek li ħafna drabi jkun id-dar tiegħek. Meta darek ukoll imbagħad inti titgħallem is-saħħu tagħmel eżerċizzi speċifiċi għalihom, hemmhekk ukoll inti qed iddarri darek jiġi iktar b'saħħtu għal dan il-piżżejjed. Imbagħad inti meta tneħħi dan il-piżżejjed, ovvjament qed tneħħilu minn dak l-istrapazz. L-aħħar appell, Fiona, tgħidulhom biex iċemplu dik it-tok? ċemplu għansi għax vera werti zgur mux ħatet il-fu xej, zgur. Fil-kastija ġifiri u fil-kasta ħafna bħalma rajna vera tħossu kaħjar mentalment u fizikament u l-ħajja ħat jiġu ħafna affarijiet isek tkun kalamita l-affarijiet tajbin u tħossu b'saħtek ħafna. L-pozittivita ma' uċaħjar minna u ġifiri u Stellina hija vera
tejnek u li għanda u kol tinżel u titla l-level ta' kulħat. Palma kulħat jafija ma' intelligenti ħafna, ma' tinżel u titla l-level ta' kulħat. Ġifiri, tħossok tajjeb, ma' tħoss laj snob jew imkabra jew per eżempju jem fxieħin li ma' tistax tkellem. F'kull ħin tipprova tejnek mill-aħjar li tista u għanda ħafna x'toffri. Lili, għajnitni ħafna, thank you. Xi sima pożittiva ħafna, jiena verament nemmen dak li qiegħda tgħid Fiona, jiena li kulħadd huwa daqs dik dejjem kienet il-policy tiegħi from day one, jieni li fil-nati servizz il-Malti minn dik 18-il sena, qed nitkellmu 32 years ago. Allura dawk it-telespettaturi tagħna li jridu jħossuhom tajbin bħalma qiegħda Fiona bħalissa 6 inti jekk tbiddel ħajtek m'għandek xelta. Ċempel dak il-number u ħu dak l-ewwel pass għażgur li ma se jiddispjaċik. Grazzi ħbib, grazzi tal-li kontu magħna, tiggwadanjaw għax għandha ħafna offerti tajbin bħalissa. Ċemplu dawk in-numri u aħna nkunu magħkom sabiex nikkonkludu l-programm flimkien.